lodba mqazza nisimgħu tkellimna llum fiskit. Il-kelma tiegħek tkun id-dawl li kaċċi dlanijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum l-4 ta' Wissu l-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Ġwan Marija Vjannej, jew kif nafuh bħala l-kurat ta' Ars. San Ġwan Marija Vjannej twieled f'Dardy, Rejplion fl-1786 ġewwa Franza u xekk. Għeleb ħafna diffikultajiet biex sar saċerdot. L-Isqof ta' Beli batu kappillan fir-raħal ta' Ars. Wal 42 sena mexxa u kabbar il-parroċċa bil-predikazzjoni, biċ-ċaħda tiegħu nnifsu, bit-talb u bl-imħabba ma' kulħadd. Kien infittex ħafna l-qrar u l-fidili kienu jmorru għandu minn kull imkien biex jitolbu l-pariri tiegħu. Miet fl-1859 il-Papa Piju XI iddikjarah patrun tas-saċerdoti li għandhom fidejhom il-kura tal-erbieħ, il-kappillani ġifieri. Nitolbu llum speċjali għall-arċipreti u l-kappillani kollha ta' Malta u għawdex tad-dinja kollha. U ma nistax illum ninsa żisħuti ta' hekk ninaqdu spiritwalment ma' mijiet ta' eluf ta' żgħażagħ li inġabru Lisbona l-Portugal flimkien mal-Papa u kardinali, sfijiet, saċerdoti mid-dinja kollha biex jiċċelebraw il-Ġurnata Internazzjonali taż-żgħażagħ li ssir kull 3 snin bejn wieħed u ieħor, ilha ma ssir iktar minħabba il-Covid. Eżis ħuti din hija opportunità ta' debta li ma ħadnijiex biżżejjed ikolli ngħid. Nemmen li aħna kultant ibbumbardjati b'aħbarijiet negattivi fejn tidħol il-fidi u l-Knisja. Issa u din l-opportunità pożittiva il-bieraħ kien hemm il-ftuħ tal-Ġurnata Mondjali, il-bieraħ jew l-erba'. Kienu jistennew 300,000 ruħ u kien hemm 500,000. Mhux aħbarijiet pożittivi dawn li għandna bżonn insemmuhom, għandna bżonn nitolbu, għandna bżonn anke llum l-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' Wissu ejjew il-quddiesa, ejjew forsi ftit adorazzjoni u x'hekk ftit ta' sagrifiċċju eżis ħuti biex dawn iż-żgħażagħ kollha li flok ma ħadu vaganza marru ma nafx fejn, marru hemmhekk jisimgħu il-kelma tal-Alla u x'hekk jiċċelebraw l-Ewkaristija, l-Papa qed iħeġġiġhom anke għal rara, għada se jkunu Fatima. Din mhix grazzja kbira eżis ħuti. Ejjew nożżuha dil-grazzja. Qed nagħmel appell lilna lkoll lilkom li qegħdin issegwuna permezz tat-televiżjoni, anzjani u morda. Ejjew nofru dik il-ftit batija tagħna, ejjew nofru t-talb tagħna biex dawn iż-żgħażagħ ikunu ta' bilħaq il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja biex minn hemmhekk minn Lisbona toħroġ xita ta' grazzi eżis ħuti, jixterdu mad-dinja u ta' bilħaq iwasslu d-don tal-fidi lil ħafna żgħażagħ u l-ħafna nies oħrajn mad-dinja kollha. Hemm żgħażagħ minn iktar minn 200 pajjiż differenti ta' mix-xajta. Ejjew għalhekk eżis ħuti f'dil quddiesa nitolbu ħafna naqdu spiritwalment ma' dan l-avveniment ta' grazzja x'hekk insejjaħlu jiena. Nitolbu għall-Papa, nitolbu għal dawk li qed imexxu l-katekiżijiet, nitolbu għaż-żgħażagħ kollha. Ejjew fiskiet il-mulejn offrulu it-talb tagħna u fuq kollox fil-bidu tal-quddiesa nitolbuh jaħfrilna ħtijietna ħan niltaqgħu miegħu f'din l-Ewkaristija mqazza. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa rruħuna Loretu Xwierek. Nitolbu u nafdawek din it-talba tagħna f'idejn dal-Qaddejs San Ġwan Marija Vjannej. U Alla ta' seta' u ħniena bla tarf li għażilt lis-saċerdot San Ġwan Marija Vjannej u
u żejjintu b'ħeġġa tal-għaġeb fil-ħidma tiegħu bħala kappillan ta' parroċċa. Għamel li bl-eżempju u t-talb tiegħu nirbħu aħwa oħra bl-imħabba ta' Kristu u li magħhom niksbu l-glorja ta' dejjem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Levitiku. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: dawn huma l-festi tal-mulej il-laqgħat imqazza li għandkom tniedu fi żmienkom. L-ewwel xahar fl-14 tax-xahar fil-għaxija bejn ħajta dawl u oħra dlam lejt tal-mulej. U fil-15 il-jum tal-istess xahar issir il-festa tal-ħobs għażmu lil-mulej. Għal 7 ijiem tiklu ħobs bla ħmira. Fl-ewwel jum ikolkom il-laqa imqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. Għal 7 ijiem toffru sakrifiċċju ta' ħruq lil-mulej u fis-7 jum issir laqa mqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. U l-mulej kellem lil Musè u qallu: kellem lill-uliet Iżrael u għajdilhom: meta tidħlu fl-art li jien se nagħtikom u taħżdu l-ħstat, ġibu l-ewwel qatta tal-ħsat lill-qassis u hu ixejjirha quddiem il-mulej biex toġbu, ixejjirha l-għada tas-sibt. Għoddu 7 ġimgħat sħaħ mill-għada tas-sibt u minn meta tkunu offrejtu l-qatta u xejjirtuha quddiem il-mulej tgħoddu 50 jum sal-għada tas-7 sibt, imbagħad iġġibu offerta ġdida ta' qamħ lill-mulej. Fl-10 ta' dan ix-xahar ikun jum l-espjazzjoni, ikolkom laqa imqazza u taqsu ruħkom u toffru sakrifiċċju tal-ħruq lil-mulej. Fil-15 ta' dan is-7 xahar tagħmlu l-festa tal-Erejjex għal 7 ijiem fġieħ il-mulej. Fl-ewwel jum ikolkom laqa imqazza ma tagħmlu ebda xogħol. Għal 7 ijiem toffru s-sakrifiċċju tal-ħruq lil-mulej. Fit-8 jum ikolkom laqa imqazza. Dakinhar toffru sakrifiċċju tal-ħruq lil-mulej. Tkun laqa solenni ma tagħmlu ebda xogħol dakinhar. Dawn huma l-festi tal-mulej li għandkom tniedu u fihom tagħmlu l-laqat imqazza u toffru lil-mulej il-vittmi bin-nar, is-sakrifiċċji tal-ħruq, l-offerti tal-qmuħ, sakrifiċċji u tiswib kull ħaġa fil-jum tagħha. Il-kelma tal-mulej. Għannu bil-ferħ lill-Alla Awwa tagħna. Għannu bil-ferħ lill-Alla Awwa tagħna. Ollu leħen lana, doqqu it-tnabar, doqqu iċ-ċetra ħelwa mal-arpa, doqqu it-tromba mal-qamar ġdid, mal-qamar mimli fjum il-festa tagħna. Għannu bil-ferħ lill-Alla Awwa tagħna. Għax dan hu kmandament tal-Iżrael, din liġi ta' Alla ta' Ġakob, dan l-ordni hu taħ lil Ġuseppi huwa u ħireġ minn art l-Eġittu. Għannu bil-ferħ lill-Alla Awwa tagħna. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofsok, tinxteħiex quddiem Alla barrani, jiena il-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Għannu bil-ferħ lill-Alla Awwa tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem, din hi il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn il-pajjiżu beda jgħallem lin-nies fis-sinagoga tagħhom. Huma baqgħu mistaġba hekk li bdew jgħidu: Mnejn ġib dan l-erf u din il-qawwa tal-għaġeb? Dan mhuwiex bin il-Mastru daxxa. Ommu mhijiex dik li isimha Marija
Uħutu, Ġagbu u Giuseppi u Xmun u Ġuda, uħutu l-bniet mhumiex kollha magħna. Mnejn ġieħ dan kollu? U tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom: ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u daru stess. U hemmhekk m'għamilx ħafna mirakli minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Naħseb il-kol kemm aħna xi darba jew oħra għaddejna mill-esperjenza li jew sifirna x'imkien morna forsi nżuru l xi ħadd tal-familja f'xi post hekk sabiħ u forsi kkommentajna fuq kemm hu sabiħ il-post. Però għal min ikun jgħix hemmhekk dak il-post sabiħ tant ikun draħ li ma jibqax ifisser xejn speċjali. Jew forsi ġara bil-maqlub xi ħadd jiżur lilna u jgħidilna kemm għandkom sabiħ, kemm hu sabiħ dan pajjiżkom. U aħna għalina tant inkunu drajna li dan is-sabiħ kollu li jkun idawwarna tant inkunu drajnieh li neħduh for granted ngħidu aħna, mhux hekk. Hekk ukoll ġralhom in-nies mhux hekk li trabbew ma' Ġesu biex niftehmu in-nies ta' pajjiżu kif qalilna l-Evanġelju tal-lum. Lil Ġesu kienu jafuh, kienu jafu wkoll l-ommu. U għalihom il-fatt li jafuhom li mitħla tagħhom ifisser li ma tantx aċċettawh, ma tantx staġbu bil-predikazzjoni tiegħu, jew dej jgħidu x'jista' joħroġ speċjali minn hawnhekk jew minn hemmhekk. Darba minnhom xi ħadd u x'hekk qal x'jista' joħroġ speċjali minn Nażaret. Iżżħuti kemm hu faċli anke għalina n-nies tal-Knisja li nidraw l-affarijiet. Li tant nidħlu fir-rutina u tant li niġu l-Knisja forsi issir ħaġa bidrawwa li tispiċċa kif jgħidu l-ilma fuq dar il-papra u x'hekk li jaqa' fuq dar il-papra l-ilma u jiżloq u la tixxarrab u la tifriska u la ħaġa waqqas oħra. U kemm hu periklu kbir jiġrilna hekk. Li nibdew nieħdu l-affarijiet for granted eżisħuti. Nibdew tiġi l-Knisja bidrawwa, nitlob għax bidrawwa u x'hekk. Kollox isir drawwa li ma tentużjażmanix. Semmejna pereżempju l-International Youth Day jew il-Jum Mondjali taż-żgħażagħ. Forsi hekk qed jiġri l-ħafna minnha avveniment kbir bħal dan imma li għalina isir parti mill-kalendarju xi ħaġa qed tiġri forsi l-bot minnha u li ma teffettwalniex ħajjitna. Hija mument ta' grazzja u li jiskappalna minn idejna ta'. U ħaninżel għal affarijiet iktar ordinarji ħanejdilhom hekk. Pereżempju li niġu l-Knisja u nisimgħu l-kelma t'Alla. Kemm hu faċli jiġrilna li x'ħen nibdew nisimgħu l-Vanġelu. Ngħidu iwa din nafa. Kont nitkellem ma' xi ħadd li jaqra milu xwisq. U għalli fader li hemm bżonn nipprepara l-lezzjoni għax inkważi kollha nafhom bl-amment. X'periklu dak eżisħuti. Li jiġrilna li nidrawhom l-affarijiet u l-grazzja t'Alla ma tibqax tmissna. U jekk kif ngħidu the devil is in the detail, hekk ukoll il-grazzja t'Alla ta' meta toqgħod attent u tisma' kultant tisma' dettall li tkun smajtu mid-darba imma dik id-darba jolqtok. U jekk inti it-tentazzjoni tkun li malli tibda tisma' tgħid u iwa din nafa, allura il-grazzja t'Alla taħrablek minn idejk ukoll. Ejjew eżisħut illum nitolbu l-qatt ma nidħlu f'dan l-istat. L-istat ta' bruda ngħidlu jien, l-istat ta' drawwa, l-istat ta' qatt xejn mhux ġdid, qatt xejn ma jentużjażmani. Għax nitlu f'dak l-istat nkunu qed nitilfu l-grazzja ta' Alla
il-grazzi li Alla qed jibgħatilna. In-nisrani veru dejjem attent. In-nisrani veru jaf dejjem jistenna dejjem lill-grazzja tal-Alla li tżuru u xekk. Dik il-grazzja lin-nies ta' Kafarnawm tilfuha għax minn għalihom li Ġesuwa u iwa danna fuq ma setax jagħmel ħafna mirakli minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom. Jalla aħna ma jiġrinniex hekk ukoll eżiskuti ta' ma nkunu dejjem moħħna qalbna miftuħin jistennew il-grazzja tal-Alla li żżurna ta' sikwejt jekk aħna nkunu disposti li nilqewha. Kieġobkom inqumu bil-wieqfa. Inroddu ħar lill-Alla llum għal grazzi kbar li bihom li tiżejjen lil San Ġwan Marija Vjannej il-kurat ta' Ars u nitolbuh il-grazzja nitalmu minnu inħabirku bla eda għas-salvazzjoni ta' ħutna. Tħalli qatt nieqsa mulej il-Knisja tiegħek mingħazza bih tarajja tal-irwieħ li bħal San Ġwan Marija Vjannej bix-xandir tal-kelma tal-Alla bit-talb u permezz tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni jiġbdu lejk kotra kbira ta' bnedmejn nitolbu. Wettaq il-ħidma tas-saċerdoti tagħna biex il-parroċċi kollha ta' pajjiżna ikunu jixbħu l-parroċċa ta' Ars fi żmien San Ġwan Marija Vjannej nitolbu. Sejjaħ fis-saltna tiegħek tal-għena d-dawl u s-sliem lil min qed noffru għalih is-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna mejtin kollha li marru qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija nitolbu. Anqal qlub tagħna midinbejn biex nerġgħu lura għandek u ninħabbu miegħek biex qlubna ikunu ifittxu dejjem jaħarbu dnub u jersqu għandek għat-talb tal-qaddisejn bħal San Ġwan Marija Vjannej nitolbu. Għallimna ngħixu ħajja ta' talb u ta' ċaħda tagħna nfusna u ta' mħabba għal kulħadd kif għallimna bil-ħajja kollha tiegħu San Ġwan Marija Vjannej nitolbu. U għat-talb ta' San Ġwan Marija Vjannej mulej nafdaw fidejk dawk il-mijiet teluf ta' żgħażagħ mixbura fl-Lisbona u żgħażagħ tad-dinja kollha, żgħażagħ ta' pajjiżna mulej biex tressaqhom lejk biex tgħinhom jifhmu li huma l-futur tal-Knisja tad-dinja biex jagħmlu għażliet ispirati mill-Evanġelju biex mulej fejk isibu l-akbar ħabib tagħhom nitolbu ismana. Min qalbna nsellmu bħal dejjem lill-anzjani, l-murda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, dawk li jeħtieġu t-talb tagħna u fiskiet il-kol kemm aħna hawnhekk fis-santwarju kemm intkom eżis ħutna li seguna minn djarkom jew mill-isptarijiet jew mid-djar tal-anzjani jew fejn intom nieqfu ftit fiskiet u lil mulej b'fidi kbira nofrulu t-talba tagħna għall-interċessjoni tal-Um tagħna tas-sema. Mulej Alla tagħna, wettaqna bil-grazzji tiegħek watina l-qawwa biex ngħixu skont is-sejħa tagħna ta' nsara u bl-eżempju ta' ħajjitna niġbdu lejk il-kotra l-kbira tal-bnedmejn bi Kristus Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna u li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek
naddafni mulej minn ħżuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej dik is-sagrifiċċju għat-tifir għati ġittan u Alla li tista' kollox ilqa l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vjannej u fiċ-ċokun tagħna nitolbuk biex din l-offerta li jixxieda tal-glorja u s-seta tiegħek tatina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ġwan Marija Vjannej, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li juxandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejjer u ngħidu bla qiegħda Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn rajħi bati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll frutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawk ta' seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, maż-żewġa San Giuseppe, mal-Apostli San Ġwan Marija Vjannej u l-qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox,
flimkien ma l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti kemm tweġġana meta nkunu nħobbu lil xi ħadd u dan ix-xi ħadd jieħodna for granted, hekk ma japprezzax l-imħabba tagħna. Min jaf kemm nagħmlulu l-istess aħna lil Alla u x'hekk. Ħansejħulu missierna, naħseb m'hemmx ħaġa sabiħa iktar milli meta lil Alla nsejħulu missier. Ejjew din missierna ngħidula b'rikonoxximent kbir għall-imħabba kbira li jagħtina dan Alla tagħna li huwa missierna. U biex din l-imħabba tiegħu naqsmuha flimkien dak li jrid minna biss. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrik, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Importante Ireland.
Ngħidulu grazzi bil-qalb eżis ħuti lil mulej għal din l-Ewkaristija. Illum il-ġimgħa eżis ħuti ejjew nqumu bil-wieqfa u nsellmu lil Ġesu msallab għalina billi ngħidu nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbu bis-saħħa ta' din it-qarbina mqazza għamelu Alla li tista' kollox li nimxu dejjem fuq il-passi ta' San Ġwan Marija Vjannej biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma ngħejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Ejjew eżis ħuti ngħidu llum ninsabu fil-Kwindiċina dawn l-aħħar 15 ta' qabel Santa Marija ħanejdu biss 3 Ave Marijiet, it-talba li talbitnom na Marija meta kelmet il-Karmli Grima minn dan l-inkwadru għażiż li għandna hawnhekk fil-kappella ta' dan is-santwarju u sejrin noffruha b'mod speċjali biex il-Ġurnata Mundjali taż-Żgħażagħ tkun ta' bilħaq ta' suċċess spiritwali imma u xekk l-iktar spiritwali biex ta' bilħaq toħroġ xita ta' grazzja fuq id-dinja minn dan l-avveniment. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.